L-Università qiegħda hemm biex bl-aħjar mod tgħin lill-istudenti jikbru jitgħallmu. Kliem il-prorettur għall-affarijiet akademiċi fl-Università ta' Malta Alfred Vella b'reazzjoni għal rapport dwar azzjonijiet li ttieħdu fuq suġġeriment tal-istudenti. Fil-fatt l-istudenti wara l-eżamijiet jintalbu jimlew stħarriġ anonimu online dwar it-taqsimiet studju, jiġifieri study units li jkunu ħadu u l-metodi tal-assessjar. Assessjar li fl-aħħar mill-aħħar iħollu jorbot fil-ħajja akademika tal-istudent. L-Università min-naħa tagħha analizzat ir-riżultati tas-sena li għaddiet u ħadet il-miżuri meħtieġa. Inbidlu xi letturi, f'każi inbidel il-mod ta' assessjar, sar ristrutturar ta' taqsimiet studju u f'14 il-każ letturi ntalbu jaġġornaw in-noti u jqasmuhom fil-ħin. Fejn naraw jiġifieri li hemm ħafna studenti jgħidu l-istess ħaġa dwar xi problema jew oħra, dik investigawha u naraw x'tista' jsir biex tiġi korreġuta. Vella li se jkun ir-rettur li jmiss spjegalna li dan il-proċess ilu jsir madwar 7 snin. L-uniku differenza din is-sena kien li l-informazzjoni ġiet preżentata b'mod iktar aċċessibbli, f'email qasira b'titlu li jiġbdek. U jinsab konvint li l-letturi u l-istaff jagħmlu ħilithom għat-tagħlim tal-istudenti u japprezzaw li b'dan ir-rispons ikunu jistgħu jwasslu t-tagħlim tagħhom bl-aqwa mod. U min aħjar mill-istudenti biex jipprovdu din l-informazzjoni. Però l-istħarriġ ma jħarriġx biss lejn it-tagħlim. Jekk il-lecture rooms fihomx arja biżżejjed jew dawl biżżejjed jew mhumiex okkupati, jekk il-kotba mhumiex qegħdin isibuhom fil-librerija, jekk fil-laboratorji hemmx l-attrezzi li għandhom bżonn. Dawn il-mistoqsijiet jekk l-eżami kienx forsi diffiċli wisq jew ma kellux jaqsam ma' dak li suppost ġie mgħallem fil-lecture rooms. Tenna li l-problemi li jirriżultaw mhumiex wisq u lanqas kbar. Fil-fatt saħaq li l-parti l-kbira tal-istudenti huma sodisfatti b'dak li l-Università qiegħda toffri. Nemmen li mhux bil-fors qed naqbdu kull problema li jista' jkun hemm, però naħseb il-problemi s-serji jitilgħu u mhumiex abbundanti, iktar hemm studenti sodisfatti b'dak li qegħdin nagħmlu mill-istudenti li għandhom xi dwejjaq. Importanti li l-istudenti jitkellmu fis-sens li jirrispondu dan il-feedback anonimu bil-problemi kollha li għandhom, ħalli aħna nkunu dejjem nistgħu inservuhom aħjar. Is-sena li għaddiet kienu madwar terz l-istudenti li wieġbu għall-istħarriġ. Għaldaqstant temm l-appell biex iktar studenti jieħdu sehem f'dan il-proċess anonimu sabiex is-servizz li jingħataw ikun dejjem aqwa.